Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. L-lum is-Sibt sejrin namlu il-Quddisa tal-Verġni Mqazza Marija u nilqgħu l-appell għalhekk tal-Papa Franġisku li talabna biex nitolbu lis-Sultana tal-Paċi għal paċi bejn ir-Russja u l-Ukranja. Jew għalhekk ħuti fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna nitolbu maħfra għal dnubietna lil Mulej Alla tagħna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Jeħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla, Missier il-ħniena, ibnek il-waħdini fuq is-salib, tagħna bħala ommu lill-ommu il-Verġni Mqazza Marija. Għamel li bil-għajnuna ta' imħabbita, il-Knisja tiegħek hija dejjem tikber minn jum għal ieħor fil-għad ta' wlieda, tiżżejjen bil-qdusija u tiġbed fiħdana il-familji kollha tal-ġnus. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarij mill-Littra ta' San Ġabu Apostlu. Ħuti, hemm xi ħadd fostkom imnikket, ħalli dan jitlob. Hemm xi ħadd ferħan, ħalli jkanta s-salmi. Hemm xi ħadd marid fostkom, ħalli dan isejjaħ lill-Presbiteri tal-Knisja biex dawn jitolbu għalih u jidilkuh biż-żejt f'isem il-Mulej. It-talba tal-fidi salva lill-marid u l-Mulej jqajmu u jekk ikun għamel xi dnubiet jinħafrulu. Stqarru wieħed il-ieħor nuqqasijiet tagħkom u jitolbu għal xulxin biex hekk tfiequ. It-talba tal-bniedem ġust magħmula bil-ħerqa għandha qawwa kbira. Elija, bniedem bħalna kien, meta talab bil-ħerqa biex ma tagħmilx ix-xita għal 3 snin u 6 xhur sħaħ, ix-xita ma għamlitx fuq l-art, u meta raġa' talab, is-sema rat ix-xita u l-art għamlet il-frott. Ħuti, jekk xi ħadd minnkom jitbiet mis-sewwa u xi ħadd ieħor iġibu lura, dan għandu jkun jaf li min iressaq lura mit-triq il-ħażina lil xi midneb jeħles ruħu mill-mewt u jostor kotra ta' dnubiet. Il-kelma tal-Mulej. Salm responsorjali, ikun it-talb tiegħi bħal-inċens quddiemek, ikun it-talb tiegħi bħal-inċens quddiemek. Lilek Mulej insejjaħ, fittexenni, isma' leħni jiena u nsejjaħlek, ikun it-talb tiegħi bħal-inċens quddiemek, ikunu jdejja merfuqa l fuq bħas-sagrifiċċju fil-għaxija, ngħidu. Ikun it-talb tiegħi bħal-inċens quddiemek. Għedli, Mulej, il-ġim fuq fommi, għammilli l-għassa ma bibx uftejja, imma lejk, Mulej Sidi, jiena ndawwar għajnejja, fik nisken, la tħallinix nintrema, ngħidu, ikun it-talb tiegħi bħal-inċens quddiemek. Inqumu bil-wifqa. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Infaħrek, Missier, sejt is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjeġ tas-salna u rejthom li ċkejknin. Alleluja. Il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien ġiebu quddiem Ġesu xi tfal ċkejknin biex iberikhom, iżda d-dixxipli tiegħu qabdu jgħajtu magħhom. Ġesu meta ra hekk inkorla u qalilhom: ħalluhom it-tfal iż-żgħar jiġu għandi, iżommuhomx, għax ta' minnu bħalhom hija s-saltna ta' Alla. Tassew ngħidilkom li min is-saltna ta' Alla ma jilqaħħiex bħal tifel ċkejken ma jidħolx fija.
Imbagħad ħaddanhom miegħu qiegħed idejh fuqhom u berikhom. Il-kelma tal-mulej. Għaliex Ġesu jistedinna biex inkunu bħat-tfal? X'għandhom aħjar minna it-tfal? It-tfal eżjes huma dawk li jafdaw u jpoġġu ħajjithom f'min iħobbhom. Għalhekk anke l-Vanġelu jispiċċa b'dawn il-kelmiet imbagħad ħaddanhom miegħu u berikhom. Aħna ħafna drabi naħsbu li nafu kollox. Naħsbu li nistgħu mmexxu d-dinja. Biżżejjed taraw dan il-konflitt li għaddejjin minnu huwa frott il-qerq, huwa frott il-ħażen. Ejjew għalhekk aħna wkoll nkunu bħat-tfal u f'dan il-mument nintelqu fih dan il-mulej billi nagħmlu dak li jedna fis-salm. Ma jkunux il-kelmiet tas-salm li jedna dolodu kliem fieraħ, kliem fil-vojt u xednilu il-mulej. Ikun it-talb tiegħi bħal inċens quddiemek. Qed niddedika ħin għat-talb. Qed insejb mumenti fejn jiena nitlob. Ejjew hekk nilqgħu l-appell ukoll tal-Papa Franġisku li propju qiegħed jistieden fl-appell tiegħu hemm frażi qawwija immens fejn hu jgħid hekk. U nerġa' naqrajilkom. Nixtieq nappella lil dak li għandhom il-responsabiltajiet politiċi biex jagħmlu l-eżami tal-kuxjenza quddiem Alla li huwa Alla tal-paċi u mhux tal-gwerra u missier ta' kulħadd u mhux biss ta' xi ħadd li jridna aħwa u mhux dewwa ta' xulxin. Imbagħad jalaq dan l-appell tiegħu b'dan appell qawwi. Nappella lilkom kollha. Temmnu u ma temmnux. Ġesu għallimna li l-ġen diaboliku tal-vjolenza għandna nwieġbu għalih bl-armi ta' Alla, bit-talb u bis-sawm. Infatti imbagħad huwa jistieden u jagħmel iniedi li nhar l-Erbgħa meta nibdew ras ir-Randan mad-dinja kollha tkun ġurnata ta' sawm u talb għal paċi. Nixtieq ngħidilkom hekk ukoll li barra iċ-ċelebrazzjonijiet ta' ras ir-Randan fis-santwarju se jkun hawn ġurnata adorazzjoni biex nitolbu għal paċi fid-dinja u bi preparazzjoni wkoll għal miġja tal-Papa Franġisku fostna. Il-mulej jrid li aħna nersqu lejh b'fiduċja bħal tfal żgħar. Ejjew għalhekk nresqulu it-talbiet tagħna u taħutna. Nitolbuk mulej għall-Knisja l-Għarusa ta' Kristu biex tikber dejjem aktar fil-qdusija u fl-imħabba. Nitolbuk mulej biex isseħħ is-sliem u l-paċi fost ir-Russja u l-Ukranja. Għamel li l-popli jgħixu fis-sliem tiegħek. Nitolbu għalina l-koll biex fil-ħnina kbira tiegħek narfu nqimu ta' kuljum kull ħajja u nkunu għaddejja ta' xulxin fl-imħabba. Nitolbu
Minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino, nitolbuk mulej dbirek u tqaddis il-familji kollha tagħna. Għamel li fihom tissaħħaħ verament il-fedeltà, il-paċi, l-imħabba. Nitolbu. Tolbuk mulej biex tkun mal-morda. Għamel li huma jsibu il-faraġġ l-għajnuna tiegħek. Mhux biss fil-kelma, imma anke f'kull ġest umanitarju li huma jirċievu. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. U Alla li bħal missier taf li l-uliedek kollha bisimhom, għatina li nduru lejk b'qalbna kollha, int li tgħix saltan għal dejjem ta' dejjem. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqamu lej l-offerti tagħna u ibdilhom fil-misteru tas-salvazzjoni biex bil-qawwa tiegħu u bl-imħabba ta' Marija, Omm il-Knisja, nitħeġġu biex jistoqilna nissieħbu dejjem aktar fil-opra tal-fidwa bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Nerfu lubna il-fuq. Nizzu ħajr l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Infaħruk u nberkuk waqt li qegħdin nagħtu ġieħ lill-Verġni imqazza Marija. Bil-qalb bla teba hija laqet il-verb tiegħek. Stħaqqilha tnislu fil-ġuf tagħha ta' verġni, tat lid-dinja dak li ħalaq kollox u hekk waqfet mal-Knisja fil-bidu tagħha. Ma' ġenb is-salib laqet l-aħħar xewqat tal-imħabba ta' Alla għalina biex tħares bħala wlieda lill-bnedmin kollha imnislina l-ħajja tas-sema mill-mewt ta' Kristu. Issieħbet bit-talb tagħha ma' dak tal-Apostli u magħhom kienet tistenna l-miġja tal-Ispirtu mwiet hekk li saret ġbija tal-Knisja li titlob. Imtella fil-glorja tas-sema b'imħabba ta' Omm tieħu ħsieb il-Knisja fid-dinja u tħarisha fil-mixi tagħha lejn is-sema sa ma jasal jum il-mulej fis-sebħ kollu tiegħu. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennu l-innu ta' tifħir u bla qiegħda intennu l-wek. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewwiet l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fl-ola tas-smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej u sanna fil-oli tas-smewiet. Għaddejs tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku kol wara li klaħ il-kalċi, riġarad il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jixxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom mal-La Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jett l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija isliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet ta' dinja, ħin jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
Nitolbu. Issa tqarbinna mulej bir-ran tal-fidwa u tal-ħajja. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex il-Knisja tiegħek bil-għajnuna ta' Marija Verġni u Om tgħallem il-bxara tajba lill-ġnus kollha u timla l-art kollha bil-qawwa tal-Ispirtu Santu bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Ngħidu flimkien it-tlet avamarijiet. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.